Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Wasalna eżies l-aħħar ħadd tal-Avvent. Jew inħejju ruħna bil-ferħ għaċ-ċertezza li l-mulej ġej. Il-mulej jagħtina l-ikbar rigal lilu nnifsu. U għalhekk kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għall benefatturi ħajjin u mejtin, kif ukoll għal dawk ħutna li talbu l-għajnuna tal-Madonna ta' Pinu matul din il-ġimgħa. Nitolbu għal morda tagħna jew aħna nresquhom hawnhekk f'din il-Knisja f'dan is-santwarju u nitolbu aħna wkoll f'isimhom huma qegħdin magħna mhux biss għax qegħdin isegwuna imma bix-xewqa kbira tagħhom li jinġabru magħna. U għalhekk bħala familja waħda jew nitolbu maħfra għal ħtietna. Int il-mibow tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna fil-ġuf tal-Verġni Mbierka, Kristu ħniena. Mulej, inti lejna il-paċi, il-ferħ ta' dawk li jilqawk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Sawwab fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna l-Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Meta s-Sultan David mar joqgħod f'daru u l-mulej serħu mill-dewwa kollha ta' madwaru, is-Sultan qal lil Natan il-profeta: Issa, ara, jien qiegħed f'dar ta' ċedru u l-arka ta' Alla qiegħda f'nofs ta' tinda. U qal Natan lis-Sultan: kull m'għandek fi ħsiebek li tagħmel mur għamlu għax il-mulej miegħek. Imma dak il-lejl stess ġiet il-kelma tal-mulej lil Natan u qallu: mur jgħid lill-qaddej tiegħi David. Dan jgħid il-mulej: se tibnili jien dar biex noqgħod fiha? Ara, inħattek mill-merat minn wara l-imrieħer biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih. Anke meta int qrid l-edewwa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jien nibnilek isem kbir jiġbaħ l-ismijiet kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post tal-poplu tiegħi Iżrael u nqiegħdu hemm fejn jammar bla biża' u ma jaqsux iżjed il-ħżiena bħalma għamlu sa minn dejjem, jiġifieri sa minn meta qajjimt l-imħalfin fuq il-poplu. U nserħek mill-edewwa tiegħek kollha. Lilek imbagħad il-mulej jagħtik kelma li jibnilek dar. U meta inti tsem żmienek u tkun straħajt ma' missierietek, jien inqajjem nislek warajk, nisel ħieles mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Jien inkun għalih missier u hu ikun għalija ibn. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien iġandar fomm mill-fedeltà tiegħek għax jienet tjubitek tiqpa' sħiħa għal dejjem b'ħasmewiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek
Ngħidu flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi, jien nagħmel li nislek jibqa' dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. Ngħidu flimkien, għall-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħ li int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi inżomma fuq u għal dejjem, u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Ngħidu flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Tieni qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Ħuti, lill-Alla li għandu l-qawwa li jwettaqkom fl-Evanġelju li nħabbar jenu nxandar il-Ġesu Kristu skont ir-rivelazzjoni tal-misteru li kemm moħbi fis-skiet tal-eternità. Lil dan li Alla issa rrivelanna dan il-misteru u għarfu l-ġnus bil-kitba tal-profeti skont l-ordni tiegħu Alla ta' dejjem biex iwassalkom għall-ubbedjenza tal-fidi. Lil dan Alla waħdu fl-erf il-glorja għal dejjem ta' dejjem, Ġesu Kristu. Amen. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilea jisimha Nażaret, anċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u berruħa x'setet qed tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u jissemmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. Għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddejs u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżies ipoġġilna
bħala l-figura ċentrali iġbija tal-Verġni Marija. Għaliex Marija hija il-mera għalina. Inti meta tmur quddiem mera tara lilek innifsek. U meta nersqu quddiem il-Verġni Marija, irridu naraw dak li aħna jeħtieġ inkunu. Jippreżentalna fl-ewwel qari il-David u l-Vanġelu l-Verġni Marija. David rajnieh kif il-mentalità umana tiegħu kienet propju din u li għadda sal-ġurnata tal-lum għax din hija reliġjon. Reliġjon ifisser Alla huwa qawwi kbir, il-bniedem jiswa ftit u għalhekk irid joqgħod għalih. U David jirraġuna u jagħmel dan l-argument u jgħid kif jien qiegħed ngħix fil-palazzi, bnejt it-tindan dil-palazz tiegħi. U l-arka li hija l-poplu tiludi l-arka tfisser il-preżenza ta' Alla għaliex fl-arka il-poplu ludi kien jos 3 ħwejjeġ. It-twavel li taħalla, il-kelma ta' Alla. Kien jos tazza bil-manna fid-deżert li bih Alla mantnihom u il-bastun ta' Aron, il-bastun li mexxihom fid-deżert. U dan huma xejn ngħid simbolu ta' dak li kellu jagħmel Kristu għalina. Imma David allura jgħid hekk: issa jien qiegħed f'dar taċ-ċedru u l-arka ta' Alla qiegħda f'nofs tinda. Hekk jgħidlu lill-profeta, mela jien irrid nibni tempju, irrid nibni dar lil din l-arka, lill-preżenza ta' Alla. U l-profeta Natan dakinhar stess, dak il-lejl stess, imuru jgħidlu mhux int tibni dar lil Alla, imma Alla jibni dar lilek. U hawnhekk m'għandna xejn ngħid il-profezija li jisseħħ kollha kemm hi f'Marija. Ħafna drabi aħna hekk ukoll nirraġunaw. Anke forsi il-fatt li ġejt hawn il-Knisja. Xi drabi nirraġunaw jien ġejt biex nagħmel pjaċir lil Alla. Jien ġejt biex ma nagħmilx dunub. Għax jekk nagħmel il-ħażin, Alla jikkastigani. Dak huwa argument raġunar ta' min hu mibni fuq ir-reliġjon. Imma l-fidi tagħna mhijiex reliġjon, aħna nibnew fuq il-fidi. Aħna ngħixu il-fidi. U x'inhi il-fidi? Il-fidi jfisser jien dak kollu li nagħmel f'ħajti nagħmlu b'fiduċja lejn Alla. Hawn hi d-differenza. Altru nagħmel l-affarijiet għax ta' bil-fors u altru nagħmilhom għax ħirġin mill-imħabba tiegħi lejn Alla. Jew aħjar dak kollu li nagħmlu bħala risposta tiegħi lil Alla għall-imħabba tiegħu. Għax fil-misteru li sejrin niċċelebraw għada, x'sejrin nagħmlu? Sejrin naraw kif Alla għażel li jibni d-dar tiegħu fil-bniedem.
għażel li jsir bniedem bħali u bħalek. Dan hu l-misteru kbir tal-miljiet eżjies. Alla li jiċċekken il-kobor tiegħu jinħeba fil-fraġilità. U għalhekk il-Verġni Marija hija l-arka l-ġdida, hija l-mara li tilqa' f'ġufa il-kelma ta' Alla, li dik il-kelma m'għadix aktar miktuba fuq it-twavel tal-liġi, imma issa ġiet imnaqxa u miktuba fil-qalb tagħha. U għax miktuba fil-qalb tagħha, dik il-kelma issir bniedem fil-ġuf tagħha. Għalhekk Marija kif qedtilkom fil-bidu eżjies hija il-mera ta' kif jien għandi nkun. Il-miliet eżjies minn hawn ġejja wkoll tafux. Aħna nofru r-rigali. Għax dawk ir-rigali aħna nofru xulxejn iridu jfakkruna li mhux aħna nagħtu rigal lil Alla, imma r-rigal tawulna Alla. Ir-rigal għamlu Alla meta għażel li jsir bniedem bħalna, meta għażel li jiġi u jammar fostna. Infatti il-Vanġelu kif smajna kif jagħlaq. Jagħlaq b'dik ir-risposta ta' fidi ta' Marija. Meta l-anġlu jselmilha u jgħidilha il-mulej miegħek, Marija tinfixel, Marija titħawwat. Kif jista' jkun il-mulej miegħi? Jien bniedma, kif jista' jkun dak Alla li ħalaq kollox jiġi jfittixni? Jien minja xejn, jiena waħda miċ-ċkejkrin ta' Iżrael. Imma ċkejkrin ta' Iżrael kienu dawk in-nies li jemmnu tassew li l-ħajja tagħhom mingħajr Alla hija ħajja bla sens, bla skop. Iċ-ċkejkrin ta' Iżrael kif issejħilhom l-Iskrittura l-Anawim, kif Marija kienet waħda minnhom, huma dawk li kienu jemmnu li jeħtieġ jobdu il-kelma tal-Alla mhux għax ta' bil-fors, għax il-kelma tal-Alla tagħti l-ħajja, għax il-kelma tal-Alla iddawwa l-idlam. Hawnhekk ġejja wkoll għalfejn aħna nixxejlu ħafna dwal fil-miliet. Mhumiex sempliċement biex iżejnu, imma rridu jfakkruna li l-preżenza ta' Alla iddawwa l-idlam tiegħek. Imma biex dan iseħħ, eżjies jeħtieġ li jiena u int bħal Marija imbaxxi rasi quddiem il-mulej u ngħidlu ħajsir minni skont kelmtek. Jien, Iva Mulej, irrid inkun il-qaddej tiegħek. Mhux għax nibża minnek, imma tant jien mimli bl-imħabba li jirrid niddedika ħajti għalik. Irrid naqdik, irrid inservik. Din li tfisser hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Jew nitolbu ilha din il-grazzja l-Omna Marija biex lilna tenna niftħu qalbna għal preżenza ta' Alla, biex lilna tatina moħħ u qawwa ta' fidi li narfu nintebħu bl-emejja l-kbar li Alla jagħmel magħna. Inkunu konxji tar-rigali li Alla jagħtina. Mhumiex rigali sempliċement biss tas-saħħa, imma r-rigali mimli jingrazzja, mimli l-Ispirtu tiegħu, il-kelma tiegħu hija l-akbar don. L-Ispirtu tiegħu li jagħtina l-ħajja huwa d-don tiegħu li jnissel fina l-preżenza, il-paċi fil-qalb tiegħi, f'qalbek. Il-qawwa li jinnasal biex naħfer minejn tiġini? Mill-qawwa tiegħi tiġini bl-għajnuna ta' Alla jekk jien noqgħod fuq dak li jgħidli.
Dinej Marija. Tantu hekk eżies li San Ġwan Griżostmu kien iħobb jgħid li jien nisrani ma l-isem li jingħatalu għandu jiżdiedlu l-isem ta' Marija. Għax in-nisrani irid kontinwament jiftakar li jew irid jgħix bħal Marija. Għax ħadd daqs Marija ma fetaħ qalbu għal Alla. Jeħudi eżies nistqarru issa l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn umwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mmejtin. U s-salta tiegħu ma jkollix miem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies Alla wettaq il-wedit tiegħu lill-profeti meta bagħat lill-Ibnu Ġesu biex ikun għalina l-Emanuel Alla magħna. Jew għalhekk nitolbuh u ngħidulu mulej wettaq fina il-pjan tas-salvazzjoni tiegħek. Mulej wettaq fina il-pjan tas-salvazzjoni tiegħek. Għall-Knisja biex fija ma tonqos qatt il-fidi tal-persuni n-nies li jfittxu li jagħmlu bħal Marija ir-rieda tal-Missier. Nitolbu mulej għal dawk kollha li jħossuha bitqila biex jemmnu il-kelma ta' Alla, biex jilqgħuha b'qalb miftuħa b'umiltà ħalli ddawwal id-dlam tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għall-ommijiet biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqetu il-Verġni Marija. Nitolbu. Nitolbu għall-paċi fl-art imqazza. Eluf u mijiet ta' persuni frott il-kilba għal-poter qegħdin imutu bil-ġuħ u bla dar jew saħansitra ġew maqtula. Ejjew nitolbu verament ħasseħħ il-paċi fl-art imqazza. Nitolbu. Il-Missier Qaddejs dawn it-talbiet tagħna bl-interċessjoni tal-Om tiegħek u l-Om tagħna il-Verġni Marija, dik li għażlet li tkun il-qaddejja tiegħek. Imlina bil-paċi biex aħna wkoll ninaqdu miegħek. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek jint mulej Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajdna l-imbit li għedin nofrulek, frott id-dili għaw xogħol il-bniedem, li minnu jisir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li dawn l-offerti li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek jitqazzu mill-Ispirtu Santu li bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marija Verġini tnissel ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om Verġni stennitu bl-akbar għożża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jatina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu, ħalli jsibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin kollha, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-iżerġ ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewijiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-qawmien tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqarza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk
Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt il-muwaħda, ruħi tkun minn fejn.
Jina u jint sirna l-arka tal-mulej, id-dar tiegħu. Il-mulej ħalaqna biex aħna nistgħu nilqawh. Araw kemm hu misteru kbir. Jew għalhekk fiskiet nirringrazzjawh, nfaħruh. U bħal Marija nuruh l-intenzjoni tajba tagħna li ngħixu fuq il-kelma tiegħu. Għax aħna bħal Marija irridu nkunu il-qaddejja tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nixtieq infakkarkom fil-ħinijiet ta' għada. Għada l-quddies ikun bħal dak ta' nhar ta' Ħadd sa nofsinhar, għax imbagħad fil-għaxija nidħlu fil-vġili tal-miliet u għalhekk il-quddiesa tal-ħamsa tkun il-quddiesa tal-lejliet il-miliet. Imbagħad il-quddiesa dik li aħna nsejħula ta' nofs il-lejl, ta' bil-lejl li fija niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu, hawnhekk tibda fil-11:30 ta' bil-lejl. Għada fil-11:30 ta' bil-lejl. Imbagħad il-quddies nhar il-miliet it-tnejn ikun hekk filgħodu fis-7 ta' filgħodu, fit-8:30, fl-10 u fil-11:15. Imbagħad is-santwarju jagħlaq u jerġa' jiftaħ fil-4 biex hekk ikun hawn quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Il-kunċert tal-miliet kif tafu nhar il-ġimgħa 29 ta' Diċembru se jirikun hawnhekk fis-7:30 il-kunċert tal-miliet mill-Iskola Cantorum Jubilate bl-isem In Presepio. Għalhekk il-quddiesa nhar il-ġimgħa tkun fil-5:30 u mhux fis-6:30. Ħeġġiġkom mill-ġdid biex ma ninsewx is-siġra tal-karità. Qisu li tieħdu waħda minn dawk l-istilel tal-karti u ġġibu bħala karità dak li hemm miktub. Qegħdin nilqgħu oġġetti tal-ikel biex f'dawn il-ġranet jitqasmu lill-familji fil-bżonn. Min irid jista' wkoll joffri l-offerta tiegħu tal-flus f'dik il-qalb, dawk il-flus li qegħdin jinġabru is-santwarju flimkien mad-Djoċesi propju nhar it-30 ta' Diċembru sejjer joffri 200 ikla lill-familji fil-bżonn. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.